Meta ħadna sem fl-ispjun, għanna l-filmati kollha xilma miżammitom u f'ħafna mill-programmi jgħid illi sar jafna tru l-ispjun. Għax dakin jarana 24/7 fuq dak iż-żmien kien live għandi chocolate sis u ma jistax ikolli tfal. Qatt ma smajta di. Kont waħdi għax ma mort maħat għal dal-ismir test jiena. Insomma, u għalli ma jena nista' nidher fil-videos tiegħek u nixtieq li n-nies ma jarfunix imbagħad. Aħna l-mami għaddit minn ħafna mart li ħafna nisqas jafu tant happy go lucky u tant ma jobsrux illi dil-mara la tisma għandha żewġ hearing aids ġifri ommi kull ma baqala smi huwa 15%. Per eżempju, meta kont ħan iżżewweġ jien kont mort għand vendors illi xin jisimaw l-ommi titkellem bli mawġ kif niftħu l-ħanut, għazbis jiftħu l id-dajeri tad-dati, m'għandix available. Di li jgħidu l-ek trabbihom l-istess, mux vera. Għaxin għal-ħin li ħajkolli mal-ewel, mux ħajkolli għalih it-tini wieħed. Żgur. Danita Camilleri, il-mistiedna li jmiss fuq kellimni. Min nhar it-tnejn li ġej, segwi mit-8.